Irridu infasslu politika li tindirizza l-ħtiġijiet tal-poplu kollu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'intervista ma' Il-Mument wara li kif kien diġà ħabbar qabel il-Kunsill Ġenerali Straordinarju se jikkontesta mill-ġdid tal-elezzjoni ta' kap tal-partit. Adrian Delija tenna li l-Partit Nazzjonalista irid joffri alternattiva aħjar li jkollu uċuħ ġodda li jgħinu lill-Partit Nazzjonalista jikseb il-kredibilta politiċi li jħossu l-polz tan-nies u li ma jibżawx jitlu fid-djar tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-ħidma trid tkun iffukata wkoll fuq l-assigurazzjoni l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jitħallew jaħdmu b'mod ħieles. Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista tapprova ta' dan meta l-Gvern qabel mal-Oppożizzjoni Nazzjonalista biex l-ogħla karigi fil-pajjiż dik tal-President u l-ħatriet tal-Ġudikatura isiru biż-żewġ terzi. Huwa qal li fl-aħħar 3 snin il-Partit Nazzjonalista żied b'mod qawwi t-tesserament fil-partit u ħafna aktar nies investew ċeduli fil-Partit Nazzjonalista. Il-partit kien strumentali biex ġab il-gvern ta' Joseph Muscat Arcuptej fil-waqt li fakkar kif fetaħ kawża il-qorti biex l-isptarijiet jingħataw lura lil Maltin. Ma l-istess gazzetta tkellem ukoll l-avukat Bernard Grech li fil-messaġġ tiegħu tenna li l-partit irid jerġa' jibda jiddialoga fih danu u flimkien mas-soċjetà u qal li fil-ħidma tiegħu il-partit għandu jistma' lil kulħadd u li jrid jintegra l-fuġijiet kollha tal-oqsma differenti ta' pajjiżna. Bernard Grech qal li wasal iż-żmien li l-partit jerġa' jsir familja waħda kbira kkolorita li tkun ippreparata biex tmexxi l-pajjiż. Huwa qal li d-diffikultajiet nafu x'inhuma u nafu li huma kbar, iżda insista li din hija missjoni li se jidħol għaliha b'kuraġġ kbir. L-avukat Grech stqar li issa jrid jinħoloq partit li jkun kapaċi jgverna tajjeb kontrarju għal Partit Laburista li bħalissa tjilab anki b'saħħitna. Huwa qal li dan il-gvern l-ewwel lab per-reputazzjoni tagħna u issa b'saħħet il-poplu Malti Wawġi. Fl-intervista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jista' billi jkollu jikkonvinċi u jaqgħad ħafna oħrajn miegħu jibni għaqda fuq livell nazzjonali biex iwettaq il-prinċipji ta' governanza nadifa, ta' ġustizzja soċjali u tal-istat ta' dritt fejn il-liġi tkun indaqs għal kulħadd. Intant, id-data tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista għadha mhix magħrufa sakemm jintemm il-proċess ta' due diligence ikun biss wara li Adrian Delija u Bernard Grech isiru uffiċjalment kandidati għal din il-kariga.